Fil-proġett ġejjar qegħdin disa' entitajt minn madwar l-Ewropa biskop nagħmlu knowledge transfer fuq it-teknoloġija magħrufa bħala augmented reality u b'mod partikolari ta' kif din tista' tiġi applikata fl-edukazzjoni. MCP hija waħda minn dawn l-entitajiet fil-proġett fejn fil-każ tagħna qed nagħlmu lill-partners l-oħra fuq augmented reality. Għal dan il-għan organizzajna fost l-oħrajn training session fateni għal madwar 35 għalliem mill-entitajiet l-oħra Ewropej. Bit-training ingħata l-għalliem adulti tal-partners l-oħra stgħu jibnu modelli ta' augmented reality li għandhom x'jaqsmu l-istorja u x-xjenza. Permezz dawn il-modelli, il-partners ta' ġojar ħolqu ktieb interattiv biskop li għamlu t-tagħlim aktar interessanti u attrajenti. Pereżempju, minflok ma wieħed jara biss ktieb bistampi ta' statwi Griegi, issa wieħed jista' esplora b'mod interattiv statwa bħal din mingħajr ma ovvjament jagħmel ħsara. Kif wieħed jista' jimmaġina din it-tip ta' interazzjoni ħolqot interess kbir, kemm mill-għalliema kif ukoll mill-istudenti li ġew esposti għal riżultati tal-proġett Ġojar. Dan huwa eżempju wieħed ta' kif proġett bħal Ġojar jista' jħalli impatt kbir fuq stakeholders fl-edukazzjoni Ewropej. Naturalment nixtieq nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja lill-uffiċjali kollha tal-Aġenzija EUPA għas-sapport professjonali u kontinwu tagħhom. Grazzi.